Stejjer Halloween kitba ta' Natalie Portelli u din l-edizzjoni bil-Malti ġiet ippubblikata minn Wise Owl Publications Limited Malta. Romeo il-Fellus Kurjus. Ir-razzett tan-nannu kien imdawwar binja maħmar. Il-persjani tat-twieqi kienu dejjem miftuħin u l-faċċata tad-dar dejjem tidher sabiħa bil-kuluri tax-xtieli u fjuri. L-annimali tar-razzett kienu qishom familja kbira. Kien hemm qasqus żgħir roża, ħmar gris, tiġiġ u serduq, u grupp żgħir ta' fliles li kienu joqogħdu viċin qadira. Għodwa waħda, meta n-nannu ħareġ jixtri, Romeo il-Fellus Kurjus ħaseb biex jara d-dar aktar minn viċin. Qatt f'ħajtu ma kien daħal ġewwa. It-taraċ għal ġewwa kien għoli wisq għalih imma minn hawn u minn hemm irnexxielu. Kif sab ruħu ġewwa baqa' skantat blira qatt qabel ma kien ra tant affarijiet sbieħ. F'nofs il-kamra kien hemm xi ħaġa kbira b'4 saqajn. Fuqha in-nannu ħalla biċċa ħobs fl-ixkun u l-pipa tiegħu. Wara, Romeo daħal ġo kamra oħra fejn sab banju kbir, mimli bl-ilma, kien kbir daqs l-għadira fejn kienet toqgħod il-familja tiegħu. Minflok xtieli ġo fih kien hemm ħafna bżieża ifuħu. Romeo baqa' jdur ġo-d-dar sakemm lemaħ xi ħaġa b'ħafna kuluri. Kemm kienet tidher radba, Romeo ħaseb li din kienet fejn jorqod in-nannu. Kif wasa ħdejn iż-żraben tan-nannu ħa l-akbar sorpriża ta' ħajtu. Wara jom ra Fellus jixbħu ħafna u dan ma qala xajnejh minn fuqu. Kif Romeo fetaħ ħalqu, dan għamel palu, imma x'kienet jiġri? Għalkemm Romeo beda jibża, il-kurżità elbitu u xtaq jaħrab imma ħaseb jekk nibda nimxi, il-Fellus ieħor jagħmel l-istess. Jien ma rridux jiġi warajja. Għalhekk beda miexi lura bil-mod sakemm baqa' dieħel fl-ixkupa li kien hemm wara l-bieb. F'dak il-ħin Romeo sema lil ommu sejjaħlu sar il-ħin għal-lezzjoni tal-għawm u ġera leha għax kien tard. Waqt li beda miexi wara ħutu, Romeo beda jħares lejn id-dar u beda jinkwieta fuq il-Fellus ieħor, imma mbagħad ħaseb jekk isibu n-nannu żgur li jieħdu ħdejn il-familja tiegħu u hekk serraħ moħħu.